Inkredibbli, Dan virus kif affettwa. Imma fl-istess ħin ara veru burraxka kbira, nitolbu l-Alla neħilsu minna kemm jista' jkun malaj u biċċ il-ġid, imma tara wkoll tant stejjer ta' ġenerożità eċċezzjonali. Pereżempju tant nies qed jagħtu l-ikel, iqasmu l-ikel, Peppi, ġifieri straordinarji, jien kont inkellem ftit tal-Caritas biex nara ftit fejn qegħdin, qed iqasmu l-ikel lil 320 familja kull jum. Ġifieri grupp ta' żgħażagħ jiġbru l-ikel u jqasmuh fil-familji. Tajjeb ngħidlek illi fi programm li ġej se niltaqgħu mal-Caritas u anke mal-eċċellenza tagħha Mary Louise Colero Preka illi flimkien se nippruvaw nagħmlu ġabra tal-ikel. Iva, din id-darba. U mhux aħna biss, pereżempju l-Italja introduċew dis-sistema li dak li jkun iħalli basket tal-plastik bl-ikel għal min għandu bżonn. Napli inventaw xi ħaġa antika, reġgħu sabuha li jħallu artalla bħalma nagħmlu aħna l-antiki. Tiddendel u jekk inti għandek iż-żejjed poġġi fih, jekk għandek bżonn tieħu. Ekku. Jiri mhux biss tieħu, imma min għandu jista' jpoġġi. Jiri din dan li qed ngħaddu minnu veru huwa qed iġib ħafna affarijiet skomdi, mhux hekk niċċaħdu minn ħafna affarijiet eżis, imma qed juri wkoll qalb straordinarjament kbira ta' ħafna nies, Il-Knisja xi kultant ikollna kritika ġifieri jgħidu mal-Knisja u dak id-deb u dak kif qed tgħin? Jiena fil-fatt kontinwament qiegħed f'kuntatt ma' dawn iċ-ċentri li għandna ta' għajnuna. Ovvjament irridu nirrispondu għas-sitwazzjonijiet attwali. Pereżempju l-kappillani veru mhux qed jagħmlu l-qudies imma għandna kappillani li qed jorganizzaw it-tqassim tal-ikel fejn hemm bżonn. Kien hawn il-Ministru Owen Bonnici u għalinna fuq qed jaraw ftit anke min għandu bżonn għajnuna partikolari. Aħna għandna nies li kienu sejrin tajjeb għal grazzja t'Alla, imma issa waqgħu f'sitwazzjoni ta' diffikultà kbira. Mingħajr ħadd ma seta' jippjana, mingħajr ħadd ma seta' jistenna, huwa l-mument ta' solidarjetà kbira. Aħna set naħsbu ftit biex inkunu ta' għajnuna anke għal min m'għandux saqaf fuq rasu il-qudiem u kont qed nitkellem anke ma' Monsignor Charles Koldina llejla stess biex nippruvaw nagħtu disponibilità ta' spazji li għandna. Ovvjament ikonna bżonn l-istat mbagħad jħossib is-security, imma inti ma tistax. Intom qed tgħidu se taqbdu affarijiet li għadkom intom. Iva, pereżempju swali ta' parroċċi. Bħalissa ma nistgħux illaqgħu in-nies fihom, imma jekk hemm xi ħadd li jorqod barra, nistgħu nagħtuh ħalmenu l-kemm. Hemm nies jorqdu barra ma. Mhux għalhekk. Nies jaħsbu li mhux barra biss. Ġifieri qed ngħidu li nisma' aħna interessanti di imma fl-istess ħin żewġ affarijiet importanti. Hemm bżonn li aħna ikollhom l-screening daw. Għax jien ma rridx inġib il-periklu fost il-komunitajiet, ma rridx. Waqas l-istat ma jrida dik. Kun hemm screening u jkun hemm security. Sa dik il-ħaġa irid jgħinna u perswas li jgħinna l-istat għaliex aħna hemm bżonn issa niġbdu ħabel wieħed. Ħabel wieħed. U tajjeb ngħidu ġifieri fil-verità meta ngħidu li għandna din qed jgħidulna ibqgħu id-dar. Hawn min m'għandux dar. Hawn min jorqos f'karozza pereżempju. Biex billi ngħidu, u kif qed tgħid l-amru tajjeb intom, anke l-gvern għandu xi skemi li huma tajbin. Għandu fil-fatt aħna qegħdin il-gvern ovvjament qed jaħseb huwa biex ngħidu hekk l-ewwel biex ngħidu hekk mover f'dal ħaġa, imma aħna wkoll lesti